Momenti ta' tensjoni fil-qorti meta komplit tinstema' l-kumpilazzjoni fil-każ Erin Tanti meta kien qiegħed jixed Tony Zara d-dar fuq Tanti u qallu li daħallu f'daru u qatillu lil bintu. Erin Tanti huwa akkużat bil-qtil ta' Liza Marie Zara li fit-19 ta' Marzu ittellet mejta mill-irdum ta' ħaddingli dan fost diversi akkużi oħra. Waqt is-seduta ta' tlieta sar magħruf li se jintbagħtu Londra l-kampjuni tat-testijiet tad-demm ta' Liza Marie. Fix-xhieda tiegħu Tony Zara rakkonta kif martu mietet bil-marda tal-kanċer meta Liza Marie kellha biss sentejn. Stqar li ta' 12-il sena t-tifla kienet qed tweġġa' lilha nnifisha fl-iskola u għalhekk bdiet tattendi sessjonijiet għand psikologu u psikjatra. Fisser kif Liza dejjem kellha riżultati tajbin fl-iskola u kellha f'moħħha li tkompli sixth form biex imbagħad tmur Londra ħalli tistudja drama. Kull meta sifer il-missier Liza Marie dejjem qadet ma' nanna tagħha, iżda din id-darba għażlet li toqgħod mas-seftura. Fit 18 ta' Marzu meta l-missier kien imsifer Dubai sar jaf li kien hemm karozza quddiem daru għal ħin twil. Kien meta kien qiegħed jirrakkonta dan li Tony Zara mexa lejn Tanti u brabja qallu li kienu li qatel lil bintu. Zara twaqaf mill-pulizija u qraba tiegħu u ntalab jikkalma. Erin Tanti li kien akkumpanjat minn missieru u infermiera infaqa jibki u ħareġ mill-awla. Il-missier żied li malajr irranġa biex jiġi lura Malta u meta wasal sab li l-pulizija u xi qraba d-dar. Kien f'dan il-moment li fih sar jaf li bintu kienet irrapportata nieqsa. Mid-darba qgħu sejrin id-depo fejn infurmawhom li sabu li t-tifla mejta. Tony Zara reġa' dar lejn Erin Tanti u b'tiżbita għajat għaliex qtilt li t-tifla x'ħadd stajt ħatli d-dar kollha, kollox stajt ħatli, li t-tifla ħatli.